F'atmosfera ta' briju li ma bħala u bil-President ta' Repubblika emozzjonata, ftit wara nofs il-lejl sar magħruf li għal darb'oħra l-istrina kienet waħda rekord. Fil-fatt tal-ewwel darba nqabżu l-4 miljun euro. Dan wara sigħat ta' telefonati u preżentazzjoni ta' ċekkijiet, uħud minnhom b'ammonti kbar li laħqu l-għexieren tal-eluf. Din kienet is-17 l-edizzjoni tal-Istrina u għalkemm kull sena ħafna jaħsbu li diffiċli, is-somma tkompli tiżdied. Dan wara li s-sena li għaddiet inġabru 3,650,000 euro u s-sena ta' qabel 3,400,000 euro. Iżda l-poplu Malti wera li meta maqut dejjem jista' jagħmel iktar. Protagonisti f'dan kollu kien hemm mijiet ta' volontira, is-soċjetà ċivili, għaqdiet mhux governattivi, kunsilli lokali u bosta entitajiet li l-koll marru bid-donazzjoni tagħhom. Bla dubju ta' xejn, kull meta l-poplu tagħna ikun maqut jagħmel suċċessi straordinarji. Jalla ditturija ta' għaqda, jalla ditturija ta' mħabba, ta' rispett lejn xulxin. Tkun kull ġurnata tas-sena tagħna ħalli nkomplu nagħmlu suċċessi fl-isferi kollha ta' ħajjitna, għal-ġid tagħna, tal-familji tagħna, tal-Aziza Malta tagħna. L-istrina ta' din is-sena kellha tema Fidi, imħabba u karità u l-jum ta' 26 ta' Diċembru kien biss il-qofol li matulu inġabar xogħol kbir li sar matul is-sena. Fil-fatt kienu preżentati donazzjonijiet bħal dawk tal-Fun Run, il-kampanja tal-Piggy Banks kif ukoll tal-Orkestra li l-koll kienu donazzjonijiet kbar. L-eluf jew aħjar il-miljuni miġbura se jintużaw biex il-Malta Community Chest Fund tkompli tgħin il-persuni morda jieħdu l-kura għal mart kiefer bħal kanċer. Se jkunu appoġġjati wkoll numru ta' proġetti minn għaqdiet mhux governattivi. Fiktar kalma ftit sigħat wara l-attività tkellimna mal-President Mary Louise Colero Preka. M'għandix kliem biżżejjed biex nirringrazzja lill-poplu Malti u għawċi kollu kemm hu. Il-tantu tant volontira, il-tantu tant nies li ikkontribew u s-sapportjaw biex li ġara l-bieraħ ikun tassew suċċess. Għal daqstant ħlif li ngħid grazzi minn qalbi lil kulħadd u li tassew jingburija li jimmaltija ma naħsibx li nista' ngħid aktar minn hekk għax m'hemmx kliem sabiħ biżżejjed.